Il-Partit Nazjonalista ressa protest ġudizzjarju l-qorti għax bil program ta' ċittadinanza b'investiment et tinkiser il-Kostituzzjoni. Dana skont il-Partit Nazjonalista l-Gvernet jahbi minn għandu dritt tal-vot. Il-Ministeru tal-Ġustizja wieġa fuq għalli realtà l-ismijiet li kollha ta' minjina ta' ċittadinanza Maltija, inkluż bil program ta' ċittadinanza b'investiment, jiġu pubblikati kull sena fil-gazzetta tal-Gvern. Għalek mu għaminnu xejn il l prova jiprofa jahbi xismijiet għal il-ministeru. Il-gvern spiega li mem mebda kwistjoni ta' ħabi, imman għala diskussjoni sempliċement dwar jek ċittadin malti ġdijt għandu xiddaħħa l-ismu fil-reġistru elettorali, meta jkun iddikjara u stess minn jeddu li mandu kollu dritt tal vot Fuq din kwistjoni taħdidiet bejn l-entitajiet ta responsabli, immeċxija mill-ministru Mboniċi, jinsabu fi stadju avvanzat ħafna. Il-gvern spiega li tant kemm l-ismijiet ta' ċittadinanza huma pubbliċi li l-oppożizzjoni kif għandha kull dritt, kienet fetħet numru ta' kawzi l-qorti kontra persuni li nataw iċ-ċittadinanza biex isimhom jitneħħa minn fuq ir-reġistru il elettorali. Il-gvern għalli raġuni vera għall aġir tal-Oppożizzjoni u għal l kap tal-Oppożizzjoni ma jiflaħx jara s-suċċess li qed jirreġistra pajjiżna bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Mallit litħabbar li Malta diġa ja daħlet ma 300 miljon euro f'investiment l-oppozizjoni ta' tarasa u bdiet terġi ta' takka bl mot aggressiv kif kienet għamlet fit nedija ta' dan il-program li huwa approvat mill kummissjoni Ewropea għal il-Gvern. L-unika interess tal-oppozizjoni huwa li treġġa l-arloċ l-ura għazmin meta l-investiment f'pajizna kien staġnat sostna l-Gvern. Il-Gvern fakkar u fil-waqt il l-kapta l-oppozizjoni dejjem jimplika l-ħazin Il-regolatur indipendenti faħħar il-proċess ta' due diligence li t-jassigura serjeta u skrutinju. Fil-wakt li ma' naqsieċ battu ta' kif il-suċess tal-program, jt-jihdu sem operaturi ħafna ta' Simon Buzuttil